Malta sa issa tibqa' ħilsa mill-coronavirus hekk kif l-awtoritajiet tas-saħħa baqgħu ma ħabrux li ġie rreġistrat xi każ f'pajjiżna. Fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta is-Sibt waslu żewġ titjiriet ta' air ambulances mill-Italja li kellhom ambulanza tistennihom fuq il-mitjar. Meta kuntattjajna lill-awtoritajiet dwar dan huma qalulna li dawn kienu każi ta' pazjenti li kienu msefrin u li kellhom jirritornaw lura Malta għal raġunijiet mediċi li mhumiex marbuta mal-coronavirus. Iżda r-realtà hi li ħafna persuni huma ġenwinament imħasba. Sorsi tagħna mitħla sew tal-qasam tas-saħħa qed jgħidulna li l-awtoritajiet qed iħejju l-isptar Ser Paul Boffa biex jilqa' fih pazjenti infettati bil-virus. Biex isir dan iridu jinħarġu l-pazjenti anzjani li jinsabu rikoverati fl-isptar bħalissa. Madankollu infermiera li jaħdmu f'dan l-isptar jinsabu kompletament flama dwar dan kollu, hekk kif intqalilhom biss li se jsir ristrutturar fl-isptar mingħajr ma ntqalilhom li se jkunu qed jidħlu pazjenti bil-coronavirus jekk ikun hawn każi ikkonfermati. Intant f'kummenti lin-Net News il-President tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija Martin Balzan tkellem fost l-oħrajn dwar is-sitwazzjoni fl-ajruport e kif fl-aħħar sigħat deru xeni ta' folol ta' nies jistennew għall-iscanning. It-tabib Balzan jemmen illi din il-kwistjoni trid tiġi indirizzata immedjatament. Il-President tal-MUMN Paul Patch min-naħa tiegħu qed jibqa' jinsisti li l-infermiera mhumiex marfa dwar il-pjan ta' kontinġenza li tħejja l-coronavirus. Patch stqar li jekk l-infermiera mhux preparati kif jista' l-pajjiż ikun preparat. B'kuntrast tal dan l-uffiċjali li qed imexxu x-xogħol preparatorju f'Mater Dei konvinti li min-naħa tagħhom qed isir dak kollu possibbli ħalli jilqgħu għal kull eventwalità. Waqt intervent fuq il-programm NetLive il-konsulent f'Mater Dei Charles Malija Zoppardi qal li lokalment ma nistgħux nirriskjaw li jkollna każijiet li ma nafux bihom. Malija Zoppardi rimarka wkoll li fejn jidħol għawdex jekk ikun hemm każ żgur li se jiġu informati mill-ewwel. Il-kampjuni tat-testijiet li qed isiru għawdex qed jiġu analizzati fil-laboratorji ta' Mater Dei. Net News jista' jikkonferma li sa issa saru total ta' 39 test, ammont relattivament żgħir meta wieħed iqis biss l-ammont ta' persuni li ġew lura mill-Italja fl-aħħar jiem wara l-vaganzi tal-Karnival. L-aħħar stqarrija pubblika mill-awtoritajiet tas-saħħa lokali saret il-ħamis wara nofsinhar meta sejħu konferenza tal-aħbarijiet. Intant il-ġimgħa kellha ssir laqgħa tobba tal-familji, iżda din ġiet posposta għalkemm saret laqgħa bejn il-mam u l-konsulenti fejn dawn talbu biex jingħata parir li l-Gvern jissospendi t-titjiriet minn Bergamo u jħalli biss lil dawk li huma residenti f'Malta jirritornaw lura f'pajjiżna. Sa issa l-Gvern għadu ma tax risposta dwar dan.